Ir-riforma dwar id-droga li ddaħlet fis-seħħ ftit aktar minn sentejn ilu qed tħalli l-frott mixtieq. Il-liġi li riformat dan il-qasam qed tagħti l-għajnuna lill-vittma mirkuba mill-vizzju flok li tal-ħadit li kienet tintwera magħhom sa sentejn ilu b'sentejn ta' ħabs. Illum iktar minn qabel qegħdin inħarsu lejn il-persuni li għandhom xi forma ta' dipendenza, partikolarment dik dipendenza fuq id-droga, mhux iktar bħala kriminali, ma bħala persuni li għandhom bżonn programm jew xi servizzi ieħor ta' riabilitazzjoni. Bis-saħħa ta' din ir-riforma minflok ingħataw kastig ta' ħabs, il-vittmi ġenwini ingħataw ċans ieħor u saħansitra kien hemm każi fejn dawk imresqa quddiem it-tribunal illi għandhom problema u ġew offruti l-għajnuna meħtieġa. Kelli l-opportunità li nitkellem ma' waħda mir-residenti tagħna li bdiet it-triq tagħha ġewwa l-ħabs, però mbagħad mill-ħabs stess għaddiet għal programm ta' riabilitazzjoni u propju llum stess din il-ġurnata hija l-aħħar ġurnata fil-programm tan-nisa. Propju llum ħatibda il-fażi li jmiss dik li terġa' toħroġ lura fil-soċjetà. Propju llum qed naraw frott ta' l-importanza li nifhmu li daw il-persuni posthom mhuwiex inkarċerati imma posthom huwa f'programm ta' riabilitazzjoni. Mill-każi li tressqu quddiem il-Kummissarju tal-Ġustizzja inġabru ftit aktar minn 76,000 euro f'kontravenzjonijiet. Il-maġġoranza tagħhom tqasmu bejn 3 organizzazzjonijiet ewlenin li joffru servizzi għan-nies bi problemi relatati ma' droga. Il-fondi flimkien ma' pakkett finanzjarju ieħor mogħti mill-Gvern qed ikomplu jgħinu lil dawn l-organizzazzjonijiet biex imantnu s-servizzi tagħhom kif ukoll ikomplu jżidu s-servizzi offruti. Il-Gvern permezz ta' kuntratt, permezz ta' partnership ikun qed jiffinanzja l-operat ta' kuljum ta' daw il-numru ta' servizzi differenti li aħna noffru mhux biss lill-priġunieri li jkunu ġejjin mill-ħabs, programm speċifikat, imma wkoll lill-irġiel u nisa b'mod separat li għandhom xi problema ta' dipendenza fuq id-droga. Is-Sinjura Elizabeth Vassallo mill-Ministeru għall-Ġustizzja qalet li bis-saħħa ta' din ir-riforma in-numru ta' dawk li jerġgħu jinqabdu fil-possess ta' droga qiegħed jonqos. Naħseb li liġi ntlaqet tajjeb ħafna, bniedem li għall-inqas ingħata dak iċ-ċans kienet xi ħaġa li kien awqaċ għaliha u naħseb li qiegħda tagħti frott mixtieq. Anka ir-repeat offenders qegħdin jonqsu drastikament iktar ma jgħaddi żmien. Il-liġi tipprovdi fost oħrajn biex f'każ li persuna tinqabad tat-tieni darba fil-possess ta' droga l-użu personali tiġi riferuta lil bord ta' riabilitazzjoni.